Għaddiet ġimgħa mindu rajna żieda drastika fil-prodotti tal-ħalib u l-Gvern għadu s'issa bla reazzjoni. Membru ieħor tal-kabinett, Juri, illi Robert Abela, m'għandux pjan konkret ta' kif jista' jgħin lill-poplu Malti u Għawdxi fid-dawl taz-zieda fl-għoli tal-ħajja. Fil-fatt, is-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzozza Parda qal biss li hu jifhem minn xi għaddejjin in-nies, iżda xorta ma offrix soluzzjonijiet. Aħna ovvjament bħala Gvern insegwu s-sitwazzjoni u dejjem naraw kif nagħtu l-aħjar risposta aħna din nieħdu l-azzjonijiet. U qal li l-Gvern ta' fondi biex in-nies jibqgħu mexjin. Iżda njora kompletament il-karpa tal-poplu għal fatt li żieda ta' 175 fl-għoli tal-ħajja ma kienx biżżejjed. Dan huwa Gvern sensittiv għal dak li huwa meħtieġ min-nies. Meta mistoqsija jinkwetaħx il-fatt li jum wara ieħor qed naraw żieda fil-prodotti li nixtru ta' kuljum, mod speċjali dawk bażiċi, u baqa' ma weġibniex fil-waqt li ħarab mill-kameras ta' Net News. Tajna dak kollu li stajna. Iżdu biżżejjed. Grazzi. Ta' min wieħed ifakkar li matul ix-xhur li għaddew diġà kellna żiediet fil-prezz tal-ħobbs, il-butir u prodotti tal-ħasin. U issa n-nies qed jesperjenzaw żieda fil-prezz tal-prodotti tal-ħalib. Żieda li tvarja bejn 10 ċenteżmi u €2 u 60 ċenteżmu. B'ħafna jaraw iż-żieda ta' 175 fil-ġimgħa li tal-Gvern ta' Robert Abela fl-aħħar budget bħala d-daħka fil-wiċċ meta wieħed jirrealizza li din iż-żieda issa tista' biss tissarraf fi kwartir kotta friska fil-ġimgħa għalkemm prodotti oħra jiswew ħafna iktar. Il-ġimgħa li għaddiet laqqas il-Ministru Michael Falzon ma ta' serħan il-moħħ lill-poplu dwar iż-żieda enormi fil-prezzijiet, anzi insista li l-isfidi madul din is-sena se jissoktaw.